Mużika huwa l-wirt minn dak li qabel kien il-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija. Fis-27, 28 u 29 ta' Marzu ġewwa MFCC ta' Qali kif ukoll fuq l-Istazzjon Nazzjonali ser ikun għaddej il-5 edizzjoni ta' Mużika. Iktar informazzjoni tistgħu tiksbuha minn mużika.mt. Iżda ejjew miegħi ħanitkellmu mas-CEO ta' Festivals Malta, Franza Ġus, dwar il-programm. L-għan wara l-festival huwa naturalment li nippromovu l-lingwa Maltija u nagħtu l-opportunità lill-awturi, kompożituri u kantanti Maltin sabiex jesprimu ruhom dik li hija l-lingwa tagħna, l-lingwa nazzjonali. L-2025 hija l-5 anniversarju tal-festival u dan sissa il-festival kien jagħti ċ-ċans il-20 finalist illi l-ħamis l-ewwel ġurnata minnhom kienu jinqalaw 8, allura kienu ikantaw il-kanzunetta tagħhom bħal darba. Minn din is-sena bdejna sistema fejn jgħaddu għall-finali bħala semifinalisti 16 il-kantant. Imma dawn is-16 il-kanzunetta jipparteċipaw ukoll is-sibt, mela allura il-kantant għandu iċ-ċans li jesprimi l-kanzunetta tiegħu fuq darbtejn, mela jekk forsi l-ewwel serata kienet xi ftit jew mhux daqskemm kien jixtieqha tajba, għandu ċ-ċans it-tieni darba li jismagħha wkoll. U fl-istess ħin il-pubbliku li huwa parti mill-votazzjoni, parti mill-ġurija, għandu ċans jisma' l-kanzunetta iktar minn darba, allura għandu iktar ċans li kif taqbad tgħid jevalwa d-disk aħjar. Mużika huwa produzzjoni televiżiva, imma dan ma jnaqqas xejn mill-ambjent maġiku li jkun hemm fis-sala. Fejn din is-sena se nkunu qegħdin nagħtu lill-udjenza ftit iktar importanza għaliex. Għal din is-sena il-pubbliku fis-sala għandu l-opportunità li l-ħamis ikun parti mill-ġurija u wkoll. Mhux in-nies mid-dar. Dak li s-soltu ngħidu televoting, dak se jkun qed isir normalment is-sibt fejn Malta kollha tista' pratikament tivvota l-kanzunetti kollha. Mela allura n-nies fis-sala qegħdin jingħataw iktar importanza u allura ħajkunu iktar qed jikkontribwixxu għar-riżultat ta' dan il-festival.